Ek tħobbni li żjed. Xari mqanfet, riġlejk ċoff madwar qaddi u xuftejja assata. Ħaddejja bħala ġina nejja jiġġebdu imbagħad jitgħaffġu jinqarsu bejn subajk imqarba. Hekk l-iktar li niggustak binti. Innemex joqmos fuq wiċċek ruxxani faqqa daħka wara oħra, għajnejk ġellewża jfittxu sindikajri f'għajnejja fuq laħmi jilkifu xfatta il-meta u l-għala tiegħek u tiju tad-dinja ta' madwarna. Jekk tħares sew binti, għandek imnejn issib f'għajnejja l-frak ta' dawk li ġew qabli. Fittex naqra oħra u tara kif imkebba x'imkien fuq ġbini hemm il-ħrejjef kull kulur li nanti kienet tħobb tinseċ għalija kull flaxija. U jekk tkompli jittef ftit f'ħaddejja lewn il-lews, forsi ssib ukoll il-bużnanti, tfetted biskuttell fit-te fitel, tgemgem waħedha u dinta mwaħla ma' rediffusion. Għattetlek li għajnejk bħal tagħha. Għax għadu jistrumblani da s-sema sikwit ċlampu. Niftaħ il-portieri beraħ u fi sitini li nerġa' nalaqhom. Ritorn, ritornell. Biżball nofsuq ħsibijieti fil-borma. Jitkemxu xuftejn it-tfal mal-ewwel boqqa soppa. Qishom qed jippruvaw jifhmu fejn stajt mort żmerġ.